Fil-Port il-Kbir ċelebrazzjonijiet kbar fakru l-50 sena minn meta pajjiżna kiseb l-indipendenza. Is-swar li ta' kuljum isaħħru lil dawk li jżuru l-Belt Valletta jew xi waħda mill-lokalitajiet tal-Kottonera servew bħala sfond tal-wirjiet mill-aqwa ta' dawl u piroteknika. Kienu ċelebrazzjonijiet li għalihom attendew eluf ta' Maltin li f'atmosfera ta' poplu wieħed indipendenti u maqut setgħu isegwu wkoll il-ħila tat-talent lokali. F'messaġġ lil poplu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li jħossu gbur li kien qiegħed jitkellem f'wieħed mill-aktar mumenti fejn il-poplu qiegħed iħares lejn il-futur u jinsab maqut. Tkellem dwar kif 50 sena ilu il-poplu kien maqsum f'żewġ kurrenti politiċi li tnejn riedu l-aħjar għal pajjiżna iżda li setgħu waslu wkoll għall-firda. Sostna li dawk il-feriti issa nagħlqu u qatt iktar m'għandhom jerġgħu jinfetħu. Qal li dan ma jfissirx li llum naqblu fuq kollox u l-ħin kollu, għax l-essenza tad-demokrazija il-wieħed jiddibatti, jirrispetta u jikkonvinċi. Fuq kollox, il-Prim Ministru tkellem fuq il-kisbiet tal-aħħar 50 sena u żied jgħid li l-aħbar it-tajba hi li dak li ksibna fl-aħħar 50 sena ma huwa xejn ħdejn il-50 sena li ġejjin. Dan jekk nożżu l-ħsieb ta' nazzjon wieħed u poplu maqut. Il-Prim Ministru qal li Malta tal-50 sena li ġejjin trid tkun iktar kuraġġjuża u ambizzjuża, Malta li toħloq iktar xogħol u iktar ġid u li tqasmu aħjar. Lejn l-aħħar tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru appella lin-nies biex jieħdu bidejn xulxin u jifirħu b'xulxin. Indirizzat li dawk preżenti wkoll il-President tar-Repubblika ta' Malta Marulis Kolero Preka li ddeskriviet l-indipendenza bħala l-kulminu ta' avvenimenti storiċi oħrajn. Qalet li kienet ħolqa fil-katina li kellha tinseċ matul iż-żminijiet biex illum pajjiżna għamel kisbiet importanti oħrajn bħal-Repubblika, l-għeluq tal-bażi militari u sħubija fl-Unjoni Ewropea. Anke l-President tar-Repubblika appellat għall-għaqda u sostniet li pajjiżna jrid jibqa' kommess li jkompli jaħdem biex il-valuri tal-libertà u tad-demokrazija, tal-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem u tal-istat ta' dritt jibqgħu imħarsa u nsaħħuhom.